Il-proposti tal-Partit Laburista dwar l-IVF se jkunu implementati mal-ewwel mit-tjum ta' Gvern Laburista ġdid jekk dan jingħata l-mandat fis-26 ta' Marzu li ġej, ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'sessjoni mistoqsija u tweġiba bit-tema Malta flimkien f'Santa Luċija. Hawnhekk Dr. Bela kien iffrontat b'esperjenza qarsa ta' koppja li sfortunatament kellhom tarbija b'kundizzjoni partikolari ġenetika. Il-problema hija li jiena u l-partner tiegħi kull wilt li jkollna ħadkun dil-kondizzjoni, għax il-kondizzjoni hija ġenetika. Issa, aħna kienet teżisti kura tal-IVF barra minn Malta, però aħna għalmenu għalina ma naffordjawx li nagħmlu għax tiswa ħafna flus. Issa, f'dil-ġimgħa inti jogħġbok tgħidilna li ħajsiru emendi ġodda fil-liġi tal-IVF. Li għalina tfisser li nistaw nsiru ġenituri. Li nista kemm jien u kemm il-partner tiegħi nistaw naslu għal dik il-ġurnata li nisimgħu it-tfal tagħna jsejħunna ma' u pa. Li għalina tfisser ħafna. Roberta Bela tenna li ma jistax jibqa' siket quddiem dawn ir-realtajiet kien għalhekk li l-Prim Ministru fakkar fil-proposti tal-Partit Laburista. Dik li nataw il-mediċini kollha tal-IVF b'xejn mill-ewwel ta' Jannar li għadda l qudiem u li l-proċessi tal-IVF b'xejn jitwessaw u jkunu bl-aktar teknoloġija moderna fil-waqt li jkunu aċċessibbli għal min ikun irid wilt ieħor. Allura d-domanda tiegħek l-iktar waħda importanti. Meta se tagħmluhom tal-emendi? Ħa tagħmluhom 4 snin oħra? Lejt minn il-leġislatura l-oħra? Le. Jena nagħtik il-kelma tiegħi li jekk ningħataw il-fiduċja mill-poplu tagħna fi żmien 100 jum minn mindu niġu eletti, dawk il-bidliet ikunu quddiem il-Parlament u jiġu approvati.